Fl-aħħar jiem li ESL Pro League irritorna f'San Ġiljan għat-18 staġun tiegħu. It-turnew tal-lob diġitali fih 32 tim minn madwar id-dinja li kienu qed jissiltu għal premju ta' $850,000 Amerikan u post fl-ewwel avveniment tal-kampjonat ESL Pro Tour is-sena d-dieħla. Il-fażi tal-gruppi bdiet fit-30 ta' Awwissu fejn matul 4 ġimgħat 32 tim ikkompetew kontra xulxin f'parentesi ta' eliminazzjoni tripla f'4 gruppi separati. L-aqwa żewġ timijiet avvanzaw għall-finali li saret il-ħadd. One News tkellem mal-kap eżekuttiv ta' Gaming Malta, Ivan Filletti, li spjega aktar dwar din il-kompetizzjoni u l-importanza tagħha s-settur tal-gaming f'pajjiżna. Mela, illum huwa il-finals tal-eSports Pro League season. eSports għal min ma jafx huwa competitive video gaming. Hija niċċa ekonomika ġdida li għal pajjiż qed inkabruha. Kif tista' taraw għaw entużjażmu kbir, biss il-prize pool huwa il fuq minn $200,000. Filletti stqar li t-turnew bejn iż-żewġ timijiet sar fuq xarejn sħaħ f'Malta, bis-sem ta' madwar 200 ruħ li kienu qed jaħdmu jippreparaw biex isir b'suċċess.